Mill-ġdid pazjenti fil-kurituri fl-isptar Mater Dei. Dan hekk kif Net News tista' jiżvela li l-kurutur li jinsab dejn il-parking tal-istaff Mater Dei qed jintuża bħala ward għal pazjenti. Wara li l-isptar Mater Dei qed jintlaqat minn żieda qawwija ta' pazjenti minħabba li ninsabu fix-xhur kesħin tax-xitwa u l-influwenza komplet tolli rasa, kurutur f'level -1 kellu jispiċċa jinbidel f'ward mill-lejl għan-nar. Ward komplut bis-sodot sabiex ikunu jistgħu jiġu rikoverati aktar pazjenti. Filmati esklusivi li waslu għand dan l-istazzjon juru kif dan il-kurutur ġie rranġat ftit tal-ġranet ilu sabiex jakkomodu lil dawn il-pazjenti minħabba li l-gvern ma ħassibx għal pjan ta' kontinġenza. L-erba' filgħodu tpoġġew ukoll barriers temporani f'dan l-istess kurutur, filwaqt li bib ieħor ġie mbarrat kompletament min-naħa ta' wara. Preżenti qed ikun hemm ukoll security 24 siegħa kuljum. Il-kurutur li jinsab mimli bil-pazjenti biswit il-parkeġġ ta' Mater Dei issemma Major Incident Unit. Iżda jekk wieħed jaħseb li din hija manuvra temporanja sejjer żball. Dan għaliex spiċċat saret anke spiża għal sistema ta' ċirkolazzjoni tal-arja fejn poġġew planki u makkinarju apposta ħalli l-arja f'dan il-kurutur tkun tista' ddur. Ovvjament minħabba li l-post ma kienx maħsub sabiex fih jilqa' l-pazjenti. Intant, membri tar-Red Cross it-tlieta kellhom intervjenu sabiex jagħtu servizz bil-vetturi tagħhom minħabba d-direttivi fit-taqsima tal-ambulanzi. Dan wara li l-unions ordnaw lill-membri sabiex joħorġu bl-ambulanzi biss jekk ikunu akkumpanjati minn infermiera. Dawn id-direttivi kienu jorbtu mal-każ li kien seħħ lura f'Novembru dwar il-lif. Wara diversi taħdidiet, id-direttivi issa ġew irtirati peress il-kwistjoni kważi ġiet riżolta.